qed jiġri? Dil-persuna bħalissa għaddejja bħal mewġa elettrika f'moħħha. Qed jinġibdu lura xuftejha, ir-ritmu ta' nifisha qed jitfixkel, nieżel id-dmuħ minn għajnejha, wiċċa qed jeħmar. Ma tkunx taf taħsibha li qed bagħti. Fil-fatt qed titħaq u qed tagħmel ħafna ġid tal-ġisimha. Skont min jifhem, id-daħq jipprovdi break mentali u jgħinek tissapporti l-istress. Mad-daħq jinħelsu ċertu ormoni u bekk id-daħq iservi bħala valv. Mhux talli hekk, talli jisaħħaħ is-sistema immunitarja li tiġġieled kontra l-mart, jinaddaf is-sistema tan-nifs u jippermetti li jidħol iktar ossiġnu fid-demm. Jgħinek ukoll tuża l-muskoli tad-dijaframma, l-abdominali, in-nifs, il-wiċċ, saqajk u darek. Bilkemm ma tirqaqx jekk titħaq ħafna? Li mill-iktar ċajta tad-daħq fid-dinja kollha? Mela 5 snin ilu, ċert Richard Wiseman ipprova jsib l-iktar ċajta tad-daħq fid-dinja. Ħadu sehem fl-esperiment tiegħu xi 100,000 persuna mid-dinja kollha. Li għamelu li poġġa 40,000 ċajta fuq l-internet u ħallihom jivvutaw. U ċ-ċajta li l-iktar oġbot nies kienet ċajta li kien kitibha l-kummedjant Spike Milligan fl-1951. Kien hemm kaċċatur ġowi fil-kampanja ma' sieħbu ċali. Him minnhom ċali jaqa' mal-art isu mejjed. Ippanikjat Joey ċempel lil martu. "X'ħan għamel Joyce? ċali waqa' mal-art u miet." Joyce qaltlu, "Ġesu bambin jidħol għalina, miet ċali, imma żgur mur ara li vera miet qabel tippanikja." Tisma' sparatura. "Joyce, iwa ta' issa żgur miet, issa x'nagħmel?" Xi daħqek? Jidher skont min jifhem li ċajta ddaħqek meta jiġri bil-kontra ta' dak li hu loġiku jew bil-kontra ta' dak li stennejt li se jiġri. Moħħok ikollu jibdel il-gier f'salt wieħed. Titħaq anke bi żball, b'injoranza jew bi sfortuna ta' ħaddieħor. Vera mhux sew, imma donnu l-fatt li tħossok superjuri għal dak li żvinturat jġalek titħaq. U titħaq meta tieħu r-ruħ. ċajta taf tibda bit-tensjoni u wara żvilupp wara l-ieħor, kumment wieħed u bum, teħles mit-tensjoni kollha meta titħaq. Jidher li ċajta taf iddaħqek jew le skont kemm għandek żmien. Għat-tfal, l-età, il-krudeltà u ċertu partijiet tal-ġisem huma tad-daħq ħafna. Għaż-żgħażagħ l-ikel, is-sess u l-awtorità huma s-suġġetti l-iktar li jdaħquhom. Iktar ma tikber, iktar jinteressak ċajt matur li jkun fih x'tifhem. Ma' xjuħija, in-nies donnom iktar jitqu bihom infushom. Jiddependi ħafna mill-kultura wkoll. ċajta Ingliża taf tkun differenti immens minn ċajta Taljana. Kurżità, għaliex ċajta ddaħqek darba biss? Skont Edward de Bono, iċ-ċajta ddaħqek l-ewwel darba għax fiha dik l-element ta' sorpriża. Imma jekk ġa tkun smajta, diffiċli terġa' ddaħqek, appuntu għax tkun telqet is-sorpriża kollha. Mhux biċ-ċajt.